Issa se tiġi mwassla lilkom minn Beauty Wisdom tal-Żgura u Lily's Health and Beauty. Antonello Bella jsemmilkom u jilqakom għas-27 programm mis-sensiela l-intervista. Illum kelli frasi li nagħmel programm partikolari fuq il-Formula 2 iżda wara dak li ħan sejjaħ bħala burdell li ġara ġewwa Silverstone nhar il-ħadd li għadda fil-Formula 1 ma nistax ma niddedikax il-programm fuq dak diversi topics li għamun ġewwa din it-tiġrija fosthom il-famuża ħabta bejn Sir Lewis Hamilton u Max Verstappen. Għal dan il-għan il-lejla miegħi fuq il-panel għandi l-ġurnalist ta' Public Broadcasting Services Riccardo Flask li nixtieq nirringrazzja illi attenda għal dan il-programm. Sa dan it-tant però infakrukom illi hemm għaddejjin xi logħbiet oħra sportivi fosthom kellna it-telfa ta' Birkirkara mill-UEFA Europa Conference League kontra Olimpia Ljubljana bl-iskor ta' 1-0 l-Stripes illi kellhom wirja tajba ħafna iżda sofrew il-gowl tat-telfa fl-aħħar minuti fit-78 minuta preċiżament fil-waqt illi min-naħa l-oħra bħalissa maddejja l-logħba bejn Gżira United u Rijeka, logħba illi spiċċat fi draw ta' anzi bħalissa mill-Rijeka li qegħdin jirbħu bl-iskor ta' 2-0, goals ta' Denis Buzunja u Prince Ampem. Żewġ gols fi spazju ta' ftit minuti, 20 minuta kollox il-logħba waslet biex tispiċċa min-naħa l-oħra fejn jidħol il-Betfred Match Play hemm bħalissa l-logħba bejn Krzysztof Ratajski u Kalan Ridz mill-kwarti tal-finali u din il-logħba bħalissa sakemm ġejna biex nibdew il-programm kienet qed tara lil Krzysztof Ratajski jirbaħ bl-iskor ta' 7-3. Insomma, ejja ħalli nibdew nitkellmu fuq l-avveniment li kellna f'Silverstone, bilħaq, min irid jgħid tiegħu fuq dak li qed niddiskutu lejla jista' jagħmel dan billi ħalli il-kummenti tiegħu fuq dan il-video li qegħdin taraw ovvjament nżommu d-deċenza x'naf li huwa argument naqra jaħraq forsi jkun hemm xi ħadd li ma jaqbilx ma' dak li qed jintqal u jirvilla naqra żejjed. Insellem ukoll lil Mike Gattu Melchior Mikallef li diġà ħallew xi messaġġi li qegħdin jaraw il-programm grazzi bħal dejjem lilkom illi issegwuna kważi kull ġimgħa. Insomma, Riccardo, l-ewwel nett merħba u grazzi tal-li aċċettajt illi tattendi fil-programm l-intervista tal-lejla. Insellem lek, Antonello, ovvjament insellem lilek u lil dawk kollha li jsegwu l-sports blog tiegħek. Ovvjament bil-qalb kollha pjaċir ta' kollega nistgħu ngħidu hekk li niddiskutu dat temi kif kont qed tgħid inti ġifieri. Mela, qabel ma nibdew nitkellmu ħalli anke forsi nippruvaw nifriskaw naqra l-memorja ta' min qiegħed isegwina l-lejla. Ovvjament minħabba raġunijiet ta' copyright ma nistgħux nuru filmati biss se nurikom ir-ritratt tal-mument fejn kellna l-impatt bejn Max Verstappen li huwa s-sewwieq ta' Red Bull Honda bil-karozza l-blu u Sir Lewis Hamilton bil-karozza s-sewda tal-Mercedes il-mument fejn fl-F1 ġewwa Copse kien hemm daka l-inċident. Riccardo, ħalli nibdew minn hawn. L-opinjoni tiegħek fuq dan l-inċident li tant ħoloq kontroversja u polemika fiż-żewġ kampijiet, il-kamp tan-nies ta' Hamilton u il-kamp iżjed mill-partitarji tar Red Bull
għal-kemm hawn parti ta' Red Bull u Malta jinsewna mek il-haters ta' Hamilton illi ħarġu all out jattakkaw il-champion tad-dinja. Ifhem, kif qed inti ġifieri dan l-inċident ħoloq kontroversja sħiħa. Issa, jiena ħanibda billi nagħmel speċi ta' disclaimer. Jiena mal-Ferrari, Hamilton nista' ngħid li nammiraħ bħala driver, ovvjament kif diġà qed qalbi marbuta mal-Ferrari, però nammira l-kapaċità ta' Hamilton kif anke ġieli semmejt ukoll li kultant ix-xorti ma saqaħ. Verstappen jekk wieħed iħares lura nafu li kien tip meqjus perikolus fit-trekka, però biżmien ġifieri tjieb u urina li kapaċi, urina li jiġġielet, urina li taggazz kif ngħidu bil-Malti. U allura inti ħatgħid li l-opinjoni tiegħek fuq dal-inċident. Dan-inċident kif inti r-ritratt li urejt il-mument kritiku pratikament. Il-mument fejn Hamilton kellu r-rota tiegħu kważi tmiss mar-rota ta' wara ta' Verstappen, x'ġara farka ta' sekonda wara ta' dak ir-ritratt. Ir-rota ta' Hamilton misset anzi l-spoiler ta' qudiem misset u mar-rota ta' Verstappen, rajna x'ġara f'dik l-speed enormi li wieħed idur dik id-dawra u rajna l-xġara li pratikament spinja Verstappen u ħabat kellu incident li seta kellu konsegwenzi koroħ ferm il-mod kif ġara għax anke kien żvinturat Verstappen li immissja dawk jisom cushioning li kien hemm fil-ġemp u baqa' dieħel letteralment ġo tires. Ġifieri seta kien incident verament konsegwenzi barra minn fuq kulħadd serji għal Verstappen. Għal-grazzja tal-la ħarġ barra mill-isptar xi jum wara u l-lum jinsab ġol fl-tiegħu f'Monte Carlo. Le, fil-sens konsegwenzi ma ġewx irrapportati li kien hemm. Ovvjament ix-xokk u d-daqqa jkun ħada, però dawn huma atleti trenjati li jitrenjaw anke biex ikunu kapaċi jieħdu daqqa ta' dik it-tip. Issa, inti ħatgħid li ta' minnu t-tort. It-tort jiena naqbel mal-stewards u t-tort kien ta' Hamilton. Ġifieri mhux għax ħanejt ġifieri imma jekk wieħed jara janalizza l-inċident kif ġara, sewwa ġi right slow-mo fuq slow-mo on-board ta' Verstappen, on-board ta' Hamilton. Hamilton letteralment mela il-mossa kienet li ovvjament Hamilton ma rridx jerġa' jiżbalja kif żbalja fl-sprint race. Għamillu jisu fake move Hamilton lil Verstappen ftit tas-sekondi qabel, mhux ftit tas-sekondi tal-millisekondi qabel. U Hamilton flok mar fuq in-naħa ta' barra daħallu fuq in-naħa ta' ġewwa lil Verstappen. Verstappen ovvjament dak il-mument iddeċieda imma issa jiena ma tkellimx ma' Verstappen, imma Verstappen kien qiegħed taħt pressjoni kbira minn Hamilton. Hamilton kellu pressjoni kbira li rrid minn naħa tiegħu jirbaħ b'saħħa bil-fors dik it-tellieqa ġo trekka Ingliż ovvjament quddiem il-partitarji tiegħu u pratikament f'dak il-mument ġiet tug of war. Issa għaliex jiena qed naqbel mal-stewards. Għaliex jekk nerġa' ngħid, jekk nistieden lil kollha jaraw ir-replay, il-Hamilton immissja l-apex biftit, però immissja l-apex tal-dawra. Jiġifieri Hamilton ma darx kif suppost, għalhekk kien hemm il-kuntatt. Hamilton seta' idur naqra iktar fuq ġewwa, fuq in-naħa tal-lemin tiegħu biex niftehmu hekk. Però iddeċida li sa jew żball, jew kif kien hemm min qal it was a technical foul. Is-sens apposta, pratikament dawn it-testjaw il-xulxin biex jaraw kemm kapaċi jisu kien hemm min għalhekk, daw it-testjaw il-xulxin, Verstappen baqa' jinsisti li jdur kif pratikament Verstappen baqa' jdur letteralment kif ngħidu bil-Malti gas mal-pjanċa b'veloċità li tul dik id-dawra. Hamilton baqa' fil-pożizzjoni li kien
seta jiċċaqlaq, ma ċċaqlaqx, ġifieri immissja biftit l-apex ta' dik id-dawra, u mbagħad ġara li ġara, ġifieri ġara l-kuntatt, setgħu spiċċaw barra tnejn li huma, però mbagħad ta' hekk tidħol kif kont qed insemmi l-lak ta' Hamilton li Hamilton ġitu tajba biex tkompli tiġi tajba. U mbagħad waqfu t-tellieqa red flag, jiġifieri seta' jsewwi l-ħsarat li ġarrab f'dik l-impatt. Ok, x'ġara wara? Iddeċidew li jtuh 10 seconds penalty, però nafu li Hamilton jiġifieri. Ifimni, nerġa' ngħid, diffiċli ħafna li wieħed jiġġudika x'tip ta' penalità irid jagħti f'dik is-sitwazzjoni. Jekk hix ġusta jew le, ejja ngħidu li naħseb li iva, fis-sens x'setgħu taw stop and go, fis-sens 10 seconds penalty x'ħataqbad tagħti, fimt jiġifieri. Helmut Marko mara l-estremu saħansitra beda jikkampanja għal race ban. Il-ġurnalist Martin Brandil qal li tawh it-tieni l-inqas penalità li setgħu jtuh. Per eżempju. Jiena kif qedlek Antonello, jiġifieri għalkemm xtaqt li jirbaħ Verstappen u ma xtaqx li jiġri li ġara, però hija kwistjoni din li dawn urew li Hamilton minnaħa tiegħu kif qedlek ma kienx ħajċedija. Jekk wieħed jara mbagħad iktar tard fit-tellieqa li fl-istess dawra Hamilton qabeż il-Leclerc, però s-sitwazzjoni kienet mbagħad totalment differenti. Ġifieri, kif dak ir-ritratt kif urejt inti, Hamilton kien qiegħed mbagħad kważi iktar il-qudiem. Il-pożizzjoni li kien qiegħed Hamilton nerġa' ngħidlek żbalja l-apex. Jiġifieri għalhekk ngħidlek li kienet kważi tug of war. Jiġifieri hemmhekk rridu juru Hamilton rid jurih li jistni mhix ħanibża minnek. Mhux qed ngħid li ħabaġġu fi ħapposta ta', però iċċalenġjah. Din xi ħaġa li tiġri ħafna fir-racing, Taljani jgħidula gomitate, jew ġifieri jew sportellate jew gomitate, ġifieri dan nerġa' ngħid Hamilton kien qiegħed bi pressjoni enormi, rajnieh mid-bidu tista' tgħid, rota ma' rota, viċin ta' xulxin, kellhom kważi laki li ma kellhomx kuntatt qabel. Jekk terġa' tara t-tluq ta' dik it-tellieqa, tiskanta kif ma kellhomx kuntatt qabel dik id-dawra. Mbagħad ġew għal dik l-imbirka dawra, nerġa' ngħid dik id-dawra hija kritika ferm. Hamilton bil-fors rid jgħaddi hemmhekk. Ma setax jaffordja li kieku ma ġarax l-impatt 99% Verstappen kien jirbaħ it-tellieqa. Għaliex mbagħad fit-tidwir ta' wara li huma relativament slow corners imqablin ma ta' qabel, Verstappen kien ħajjieħu dak il-vantaġġ minimu u mbagħad okej, ma nistax ngħid biċ-ċert li kien ħajjirbaħ Verstappen, però rajna li fl-sprint race kien kapaċi Verstappen ġifieri jżomm il-lead u jirbaħ. Tinsiex ukoll li Verstappen kellu problema, kellu jisu ġixti klib jiġru warah. Ġifieri fis-sens. Kien waħdu bħala membru tat-tim kontra tnejn tal-Mercedes. Ġifieri ma kellux min jgħinu fit-taqtija tiegħu mal-Mercedes, ġifieri għalhekk qed ngħidlek il-pressjoni kienet mola smewit għal ġiex drivers. Verstappen minnaħa tiegħu rid jurih li huwa aħjar. Rajniha kemm il-darba. Verstappen li dis-sena kompetittiv ħafna għandu biex jirbaħ il-kampjonat. Ovvjament nixtieq li jirbħu hu l-kampjonat jien u mhux Hamilton, però nerġa' ngħid Hamilton mhuwiex driver li wieħed jarmi. Għad għandu x-xoffri huwa driver tajjeb ferm, huwa wkoll kif qed ix-xurtjat ħafna drabi. Vera li għandu tiegħu bħal meta kultant jispiċċa għalija fl-opinjoni tiegħi hemm jiżbalja Hamilton li meta jmur tajjeb okay, well done, good team u jfaħħar il-kulħadd. Meta jmur ħażin joqgħod kwiet u mbagħad joqgħod jgħid għax torta dak u torta ieħor, jiġifieri kultant ma naħsibx li jirraġuna kif mhux xieraq li jirraġunek. Kif qed inti kien hemm kontroversja u kritika, ġifieri kien hemm min kritika li xi għamel dak iċ-ċelebrazzjonijiet kollha. Imma jekk inkunu onesti. Hamilton ma kienx jaf sa dak il-ħin li
Verstappen mar l-isptar biex nkunu qed kollox fil-fatt informat mill-ġurnalisti wara fl-intervisti. Ifim, imma irrelevanti, ġifiri Hamilton. Immaġina kinti sawa qed tikkompeti għal pajjiżek fis-sens qed tirrappreżenta għal pajjiżek u tirbaħ ġo pajjiżek tista' ma tiċċelebrax. Impossibbli. Ovvjament imbagħad kull il-kelb il-mismut kull ilma jaħsbu misħun, ġifieri dawk kif qed inti l-anti Hamilton jew il-fans ta' Verstappen kull mossa, kull ħaġa li beda jagħmel Hamilton bdew jinterpretawha b'mod forsi daqsxejn eċċessiv. Jiena għalmenu dik l-opinjoni tiegħi, ma xtaqx li jiġri li ġara hekk, ġifieri ma xtaqx li kien hemm dal-inċident, xtaqt li t-telliqa tiqpa kienet ħatkun telliqa brillanti ferm, ġifieri konna ħanieħdu gost narawha l-taqtija bejnietom. Però sfortunatament ġara li ġara u rridu ġifieri naċċettaw li ġara pratikament. Qabel ma nkomplu tajb infakukom lill-logħba bejn Gżira United u Rijeka mit-tielet round mit-tieni round tal-UEFA Europa Conference League spiċċat, Gżira United tilfu bl-iskor ta' 2-0. Imma għattini domanda, xaġa li laqtitni f'nofs dil-kontroversja kollha hija diversi komunikazzjoni li kien hemm bejn il-kapijiet taż-żewġ timijiet, Toto Wolff tal-Mercedes u Christian Horner tar-Red Bull fuq il-kap tal-stewards Michael Masi. Kemm taħseb li dawn l-attentati biex jinfluenzaw l-kap tal-stewards kienu korretti? Fem, fil-sens, u ovvi li ħajamlu għek dawn ixek. Wieħed ħajprova, fil-fat naħseb Horner l-għar wieħed li tkellem, naħseb. U ovvjament, un-bat Wolf irrisponda, ġiviri dawn huma ovvja. Għiek ma jamlu xek, issa, inti jgħid li kemm hu korrett. Jiena naħseb mhux korrett, ġifieri kieku jien għalkemm mela kieku jien flok Horner jew flok Wolf. Ħan irrabja, però ma naħsibx li għandi noqgħod nitfa' pressjoni f'dan il-każ, ġifieri. Hekk fuq Masi, ġifieri inħalli kieku lil dawn l-uffiċjali jagħmlu xogħolhom. Però nerġa' ngħid. Masi għallhom speċi deċiżjoni jieħdu għall-stewards farfara minn fuq ukoll. Eżatt. Ġifieri nerġa' ngħid, it-tensjoni hija massima, ġifieri tinduna tħossa li hemm dik il-feeling bejn dawn id-drivers u dawn it-timijiet. Ġifieri Mercedes rajnihom jiddominaw għal snin. Sewwa f'daqqa waħda dis-sena qed naraw li l-Red Bull li issa kompetittivi u mhux tal-li kompetittivi kif qedlek għandhom ċans kbir li jirbħu huma li ġifieri li Verstappen jirbaħ il-kampjonat u anka bħala ġifieri constructors jirbħuha. Ovvjament ħadd ma jħu pjaċir jitlef u mbagħad dawn meta inti tilħaq ċertu livell u tkun isek mhux ħanejt superjuri, tkun mit-top. Meta inti tkun mit-top, ħadd ma jħu gost. Li f'daqqa waħda jibda jara li l-prestazzjoni tiegħu tinżel, li tgħaddi minn mument fejn imbagħad hemmhekk kif edna l-ewwel, bħalma ġieli jagħmel Hamilton. Jien ma naċċettax li ċertu nies ta' ċertu livell professjonali jaqgħu f'daw il-bassezzi għalhekk qedlek ma naħsibx li huwa korrett. Ġifieri tgħid li għandek tgħid, però pereżempju għandu kun Horner qal li you don't put your wheel xi ħaġa in that corner. I mean, tibda jisek titfa' lenti, tibda titfa' dawl fuq l-inċident li mhux ta' min wieħed f'dak il-moment naħseb aħjar toqgħod kwiet milli toqgħod tgħid dat-tip ta' paroli għax tispiċċa speċjalment il-partitarji, il-fans jispiċċaw jisimgħu dal-kummenti jibdew ma tafx int kulħadd jibda jgħid tiegħu u mbagħad kulħadd isir avukat u mħallef u kollox. U f'daqqa waħda minn inċident mod jiġi inċident mod meta kif qedlek jien l-interpretazzjoni tiegħi tal-inċident spjegajtilek kif ġrat mhijiex l-opinjoni tiegħi biss, però hija wkoll l-opinjoni ta' nies oħra li jisegwu dilettanti u analizzaw l-inċident bir-reqqa. Però ifhem dawn l-affarijiet nerġa' ngħid biex iwieġbek ma naqbilx magħhom mhumiex korretti. Tifhimhom li jiġru, però ma naħsibx li huma korretti. L-aħħar domanda qabel ma mmorru għat-tieni parti tal-programm, issa minn hawn il-qudiem, kif taħseb li ser tkompli din l-isfida? Ser naraw iżjed minn dawn l-inċidenti u jekk issa din il-gwerra
taħsibx li tista' taffettwa jew aħjar kif se taffettwa l-andament tal-kampjonat? Għax issa naħseb li wara llum ħanuża l-kelma Hamilton u l-Mercedes jekk qabel kienu ċivili lejn ir-rivali tagħhom issa ddikjaraw gwerra. Tista' tgħid? Kifet inti di l-inċident dan kien jisu dikjarazzjoni ta' gwerra. Ġifieri għalina aħjar fis-sens, għalina d-dilettanti aħjar għax ħanaraw tliela eċitanti. Ġifieri, għax daw kifet ngħidu, ġifieri l-karozzi huma ta' forsi kważi tal-istess livell, forsi Red Bull tikka aħjar, forsi. Ġifieri ħanaraw żgur iktar minn daw l-inċidenti, nispera biss li ma jkun hemm l-ebda konsegwenza la fuq Hamilton u laqqas fuq Verstappen. Però Verstappen nafuh x'karattru għandu, mhux it-tip li ħajqgħod lura. Hamilton Taf biżejjed naħseb Riccardo inti bħala parti tal-Ferrari mhux se nsemmilek xejn episodju li fhem. Anki sa ċertu punt għandi naqra toma ħażina tiegħu minħabba t-tim li nżommija u jien Singapore 2017 u naħseb ftemna. Ekku. Le, ma ġifieri rid ngħidlek jien ħana naħseb ħajkun hemm, jekk ħajkun hemm fis-sens, nispera biss dik nispera li ma jkunx hemm malizzja, ġifieri l-ewwel bdejna nitkellmu qabel programm li hemm min qablu dal-inċident ma' technical foul, ġifieri dak it-tip li jagħmel plejer fl-logħba tal-futbol, id-difensuri speċjalment, jekk jgħaddil. Fabuż eżempju ta' Chiellini u Saka, jiena se nsemmilek eżempju ieħor mill-Formula 1 stess li rajtu anki fuq xi chats li għandi ma' xi mal-komunità tal-gamers ta' Velocity li nixtieq insellmilhom minn hawnhekk, Senna Prost. Le, eżattu, ġifieri nispera biss li ma jkunux dirty, ġifieri daw l-affarijiet tistennihom kemm fit-tlielaq, kemm fil-futbol, ġifieri dawn affarijiet normali, ġifieri jiena midħla tal-ġiex sports, ġifieri kemm tal-futbol kif ukoll tat-tlielaq kif ġieli semmejt jiena wkoll intellaq, minix tip ta' driver, ġifieri, all right, sim racer, all right, minix driver hekk tajjin, ġifieri minix ma nagħmilx daw it-tip ta' technical fouls fil-driving, fil-futbol kont nagħmilhom. Però fis-sim racing ma nagħmilhomx, però kemm il-darba kont vittma tagħhom. Ġifieri għalhekk qed ngħidlek li jsiru left, right and center. Id-differenza sim racing ħadd mu ħajmut, għalla ħares qatt, ġifieri. Racing Formula 1 nerġa' ngħid, l-inċident ta' nhar il-ħadd seta' kien kellu konsegwenzi korroħ. Ġifieri setet il-karozza daret, qalbet, oliet, seta' kien hemm bosta inċidenti. Però nerġa' ngħid biex iwieġbek u ma nerġax noqgħod nirrepeti, naħseb li kienet dikjarazzjoni uffiċjali ta' gwerra bejn iż-żewġ timijiet, però titħad tkun gwerra naħseb clean, ma naħsibx li ħajażżar daw li jkunu dirty, ma jaqbellhomx għalmen, għax ħajkollhom l-stewards tagħhom żgur. ċertament li Michael Masi u t-tim tiegħu se jkunu qed iwissuhom żgur fl-Ungerija meta jerġgħu jiltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla. Mela, l-ewwel parti tal-programm taqaf hawnhekk, ibqgħu magħna għaliex se mmorru għal blokk qasir ta' pubbliċità u mbagħad inkomplu d-diskussjoni b'argumenti oħra relatati sew mat-tellieqa kif ukoll mal-Formula 1 in ġenerali. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Lily's Health and Beauty għall-aqwa prodotti ta' nutrizzjoni, make-up u aċċessorji. Żuru l-paġna ta' Lily's Health and Beauty fuq Facebook għal-insiet informazzjoni.
Merħba l-ura t-tini parti tal-program l-intervista l-produzzjoni sportiva li kull nar ta' ħamis Antonello Sports Blog għedin intellaw fe qed niddiskutu diversi argumenti. L-lum fl-imkien miegħi Antonello Abela hemm il-mistieden ta' il-ġurnalista Public Broadcasting Services Riccardo Flask. Tajjeb illi nerġgħu nagħmlu naqra żewġ aġġornamenti ħfief rigward il-lobit li t-timijiet Maltin kellhom fil-UEFA Europa Conference li kellhom iżjed kmieni bil-Kirkara tilfu 1-0 kontra Olimpja Ljubljana, logħba li tista' tgħid bil-Kirkara forsi setgħu ħadu xi ħaġa minnha wkoll. Il-gol ta' rebħa ġiskurjat minn Mustafa Nukic fi 78 minuta fil-waqt li ftit tal-minuti ilu Gżira United tilfu 2-0 kontra it-tim ta' Rijeka b'Denis Buznaja jiskurja fis-57 minuta u Prince Ampem jirdoppja l-iskor 20 minuta wara. Bħalissa ukoll għaddejja mill-Betfred World Match Play Darts l-ewwel logħba tal-kwarti tal-finali bejn Krzysztof Ratajski u Kalan Ridz. Krzysztof Ratajski qiegħed fil-vantaġġ 12-6 minn hawn ftit ieħor wara din il-logħba. Tibda il-kwarti tal-finali l-oħra bejn Gerwin Price u Dimitri Vandenberg, id-darts li ħan iddiskutu nisperaw fil-programm tal-ġimgħa d-dieħla. Qed nara diversi kummenti wkoll mingħand xi nies illi wkoll ser naqraw nħeġġeġkom ukoll biex min irid jgħid tiegħu huwa free li jagħmel dan. Insellem lil Carmel Tabone l-ewwel net li qed jgħid li Riccardo jidher li huwa partitarju tal-Ferrari, naħseb illi il-karti diġà kixifhom. Għandna wkoll messaġġ mingħand Paolo fejn qed jgħidilna teknikament tkellim tajjeb Riccardo, però jekk kull inċident dejjem ikollu inkjesta u polemika naħseb li tispiċċa l-veru tellieqa. Personalment nemmen li kien racing incident u xejn iktar, però minħabba r-riskju żejjed liħa Hamilton kien ħaqqu l-penalità. Ir-Red Bull għandhom karozza aħjar, Hamilton qed jagħmel ekstra biex jikkombatti ma' Max għal ġlida tal-kampjonat iżda nemmen li din is-sena ser tkun is-sena ta' Max Verstappen. Jiena fil-fatt ukoll tajb infakkarkom illi fil-post race reaction illi għamilt nar il-ħadd li għadda jiena qed bejn racing incident u torta Hamilton għalkemm dak il-ħin il-partitarji tal-Mercedes u ta' Hamilton qabżu fuqi u ma qablux miegħi, ma insomma dan milt bniedem mitfema. Riccardo, ma nafx hekk trid twieġeb lil membri tal-pubbliku li wkoll irrispondew għal u għaddew xi kummenti wkoll fuq dak li qed niddiskutu qabel ma nkomplu fuq it-tema. Dwar għal Carmel Tabone, ovvjament jien mill-ewwel ċarajt il-pożizzjoni tiegħi li mal-Ferrari, ġifieri hemmhekk naqblu. Dwar għal Paolo fil-verità naħseb l-istess ħaġa, na Paolo kombinazzjoni nafu fil-futbol, naħseb l-aħħar li ltqajna kien il-Hib Stadium. Le, fil-fatt huwa kien racing incident, ġifieri però il-sitwazzjoni hi dik li hi, ġifieri it was a racing incident, però seta Hamilton forsi, għax nerġa' ngħid, jiġifieri kieku kellna nkunu jiena u int Antonella f'inflokhom daw drivers, probabbli l-istess ħaġa, jew konna naħdmu qabel probabbli. Għax nerġa' ngħid. Jiġifieri għax tant nerġa' ngħid, tant kien hemm mumenti fejn kważi missu ma' xulxin fl-ewwel lap qed nitkellmu qabel l-inċident li kienet kważi kwistjoni ta' when it's gonna happen. Ġifieri kienet kwistjoni ta' when it's gonna happen. U kienet ħatiġri żgur. Ġifieri hemmhekk ġifieri naqblu. Imma issa għal argumenti oħra li lin mill-gwerra qarab tal-kampjonat. Riccardo, xi ħaġa li se tuħ pjaċir titkellem fuqha. Inti sorpriża li kellna l-ħadd li għadda kienet Charles Leclerc illi għal darbohra għamel miraklu ieħor, jiena ma nafx meta ser isir dak il-famus monument qudiem id-daħla ta' Maranello għal Leclerc għax xeba jagħmilhom mirakli l-Ferrari din is-sena. Kważi rebaħ it-tiġrija fil-fatt għal lep waħda biss tilifha, spiċċattini issa.
Kemm taħseb li dan ir-riżultat jista' jkun ta' risposta għad diversi riżultati konsistenti li l-McLaren ġabu reċentement, hawnhekk qed nitkellmu fuq dik li hija l-gwerra t-tielet post tal-kampjonat tal-kostrutturi x'tajjeb ngħidu wkoll illi jekk hemm gwerra tal-kampjonat minkejja d-distak hemm gwerra oħra warahom bejn il-McLaren u l-Ferrari illi issa qed mistennija li ħataqat ukoll hawnhekk. Però mela, ħanibdew minn hemm, inti semmejt lil Leclerc. Mela, Leclerc kif diġà qed sewwa ħadd pjaċir ovvjament li rnexxielu jiżgiċċa tista' tgħid il-Hamilton wara l-inċident u jaqbżu is-soltu l-xorti ta' Hamilton u mbagħad red flag ovvjament, imma mbagħad reġgħu telqu ħanejdu hekk. Ovvjament jiena ħadd pjaċir li Leclerc kienet fl-ewwel post għal maġġor parti tal-ħin, però kont naf, jiġifieri ma kontx qed nifraħ għax kont naf li Hamilton żgur ħajaqbżu. Żgur. Biex taqgħad beda jirrapporta diversi problemi fil-magna, bdew jgħidu l-mepjatura tal-magna, mill-box bdew jgħidulu l-inġinier bdew jgħidulu Leclerc biex joqgħod attent kif jagħmel upshifts, jew anzi joqgħod lura milli jagħmel upshifts. Allora inti ma tistax tieħu l-potenzjal, però anke li kieku naħseb ma kienx hemm dawk il-problemi fil-karozza, aħna rajna pratikament li Hamilton kien sekonda iktar fast kull lap. Pratikament fl-aħħar jisu 11 lap x'imbdejt nara l-performance ta' Hamilton. Ikkumparata mal-performance mhux ħanejt Leclerc għax wieħed irid qis il-limitazzjonijiet tal-karozza. Ġifieri mill-Ferrari mhijiex daqstant kompetittiva, mhix ħatlaħħaq mal-Mercedes. Allura pratikament dak il-ħin raddejt salib qed nista' ninsa li ħajkun hemm riżultat li l-Ferrari jkunu podium, fl-ewwel post, għalija fl-ewwel post meta ngħid podium. Ifhimni, riżultat tajjeb għal-Ferrari, ġifieri it-tieni post, però naħseb inti kont iktar kontent kif semmejt, ġifieri fejn rajna lil McLaren li daħlu fil-raba u l-ħames post pratikament Norris u mbagħad Ricciardo. Jiena jkolli nammetti li kien hemm momenti fejn kont qiegħed nibża li dak illi xtaqt li nara l-McLaren jagħmlu la daffisni fil-kredu bħala hawnhekk se nilbes il-kappell ta' partitarju tal-McLaren kienu se jagħmlu ir-rivali ħanajtek. Imma issa naraw ħalli jiena ma kien jisraq xejn Leclerc kieku rebaħu. Le ma kien ħajsraq xejn, ġifieri imma ġifieri għalija he was a sitting duck kif jgħidu, ġifieri just qed jistenna l-mument fejn jiġi maqbus minn Hamilton sfortunatament. Jekk ħankomplu nitkellmu dwar inti semmejt lil ġlieda bej il-McLaren u l-Ferrari. Rajna pereżempju għalija Ricciardo jew Riccardo x'emminillu Riccardo. Għalija jien vera mal-Ferrari, però jiena jisni nieħu gost nara il-performance ta' kull driver. Ricciardo fl-aħħar qed naraw li qisu reġa' saqajh kif jgħidu. Fil-fatt Sainz ma seta' jaqbżu b'xejn lil Ricciardo, ġifieri jiena bdejt nistennih li jaqbżu hekk f'ħakkatajn. Però rajna lep u ma bidix jirnexxielu. Minix ċert jekk kellux biex tkompli ta' xaq tires iktar friski Sainz, ġifieri minix ċert ma niftakarx eżatt. Jiena li nista' ngħid 20 ovvjament kont qiegħed insegwi iżjed b'attenzjoni anke ħinijiet u hekk. Ricciardo issa dejjem kellu dik in-naqra żgħira ħinijiet aħjar minn Sainz għalkemm irridu ngħidu kollox ukoll illi nafu Sainz kemm hu sewwieq kapaċi għal daqstan naħseb illi finalment id-difiża ta' Ricciardo rnexxiet. Ekku, għalhekk qedlek ġifieri ħadd pjaċir li Ricciardo jisu kien għaddej minn fażi mhix daqstan tajba, beda kważi qed jidher jisu il-pedina l-ħażina fit-tim, kważi beda jidher għal ċertu tlielaq li rajna. Meta tikkonsidra il-mirakli wkoll ta' Norris.
li qed jagħmel Norris għalkemm mhux essaċ mirakli, imma ħanajdu hekk forsi dak li konna qed nistennew li ħajamel Ricciardo kien qed jagħmlu Norris u ir-rol ta' second driver li bħalissa attwalment qiegħed fidej Ricciardo enedu roli ġew invertiti bejn l-istennija u r-realtà fil-kamp tal-McLaren. Però kif ġifri ma rridux ninsew. Ma noħu l-mertu l-kapaċità tal-għanda. Le, mhux hekk, ma rridux ninsew li Norris u Leclerc huma qishom id-drivers il-ġodda. Ġifieri hemm oħrajn ma biex insemmu l-daw it-tnejn. Iva, le, ukoll huma jisu kif taqbad tgħid il-ġenerazzjoni l-ġdida ta' drivers tal-Formula 1. Ġifieri Ricciardo baqalu x'joffri, ovvjament, però Norris, kif qed inti ġifieri għalhekk qedlek jien nieħu gost nara l-prestazzjoni ta' kull driver rilevanti mit-tim. Però Norris huwa driver tajjeb u qed jurina tellieqa wara tellieqa li bil-limiti tiegħu, fis-sens bil-limiti tal-karozza, qed iġib riżultati tajbin. Inti semmejt il-ġlieda bejn il-McLaren u l-Ferrari. Ifhem. Il-Ferrari sfortunatament għalkemm qed mhux naħseb qed immorru aħjar mis-sena l-oħra. Ma naħsibx li sakemm ma jiġrix xi ħaġa għax kif qed tara problemi fil-mappjatura tal-magna, Sainz għal xi raġuni is-sitt post. Ifhem, jiena għalkemm ħanejt kontra t-tim tiegħi li però naħseb mhux ħajrnexxilna bħala Ferrari, mhux ħajrnexxilhom. Naħseb il-McLaren ħajjaqbżuhom fil-Constructors Championship. Dejjem jekk ma jiġri xejn, fis-sens jiena ma naħdimx mal-Ferrari, ma nafx qed iggerfxu. Minn barra ħansewek ta' ġurnalisti u opinjonisti fuq il-Formula 1 nistgħu nitkellmu. Jekk aħna naraw il-prestazzjoni, naħseb il-McLaren qed ikunu iktar kostanti mill-Ferrari, dak li rrid ngħid. Bissem ċertu tracker bħal ħansemmi tal-Ungerija li jattella għal-imis illi jistgħu jiffavorixxu l-Ferrari. Jiena naħseb Jaf tiffavorixxi eżatt. Tracker veloċi u miżjed favur il-McLaren. Tracker ta' iżjed slow bħal ma kienet Monaco, bħal ma qed nistennew tkun Ungerija. Iktar jistaw jiffavorixxu l-Ferrari, jiena ma nafx taqbilx miegħi, nemmen li din il-ġlieda ħad tkun solvuta biss fl-aħħar kantuniera tal-ħajt il-ġrija f'Diċembru li ġej. Ekku, le fil-fatt kif qed tgħid inti u ċertu trekek minħabba l-prestazzjoni tal-karozza li ma tagħmilx fis-sens kif semmejt inti, jaf ikunu ta' bonus għal tim u mhux għal ieħor. Però kif qed naraw, inti semmejt Monaco, rajna x'ġara f'Monaco, ġifieri il-Ferrari setgħu jiġbru punti importanti, però x'għamlu? Astemmen, ġifieri x'għamlu, fis-sens astemmen li dawn iddeċidew biex ma jbatux minn grid penalty ma jiċċekkjawx sew xi problemi seta' kellha l-magna u l-gearbox wara dak l-impatt tal-Leclerc, ġifieri spiċċaw tilfu l-punti importanti, ġifieri inti ma tistax taffordja kif qed tgħid inti. Fit-trekek li tista' ġib il-punti, ma tistax taffordja li tagħmel żbalji bħal daw. Ġifieri għalhekk qed ngħidlek hija kompletament imprevedibbli. Tant hemm affarijiet li jiddependu minn fatturi da mhux qed tgħid jekk għandek karozza tajba taf li għandek karozza tajba. Però dik għalija kienet naħseb għażla żbaljata interna, se kienx Binotto jew minħad deċiżjoni mhux ħanoqgħod nidħol fil-mertu jien. Però nerġa' ngħidlek, isa imprevedibbli, ġifieri wieħed irid jistenna u jara jista' jkun hemm sorpriżi wkoll, ġifieri. Tinsiex ukoll kif semmejna l-ewwel il-gwerra li hemm bejn Verstappen u Hamilton għaddejja. Iġda ma tistax tgħidha jaf tiġi tellieqa jaħbtu it-tnejn barra u mbagħad tiġi gwerra kif qed inti bejn il-McLaren u l-Ferrari. Issa immaġina jekk ikollhom accident daw u jinvolvu pereżempju minn barra Hamilton u Verstappen forsi jkun hemm Norris ukoll jew Leclerc fl-accident mela spiċċaw tliet drivers barra. Mbagħad ġifieri tista' tiffavorixxi tim jew ieħor għalhekk qed ngħidlek hija imprevedibbli s-sitwazzjoni, ġifieri rridu nistennew kif qed inti u naraw x'ser joffri l-kampjonat. Nispera li jkun ġifieri eċitanti kif naħseb li ħajkun pratikament.
Nitkellmu naqra issa fuq is-suq ta' trasferimenti. Mela, ħaninżlu kategorija, suppost illum kelli nagħmel programm fuq il-Formula 2 ukoll, iżda minħabba ċirkostanzi li m'għandux kontroll fuqhom min kellu jiġi jitkellem fuq il-Formula 2 ma setax jattendi. Biss, naħseb Riccardo taf bħali li hemm diversi sewwieqa li qegħdin jibrillaw li ġejjin minn diversi akkademji. Per eżempju għandna l-żewġ sewwa li qed imexxu l-Formula 2, Oscar Piastri u Guan Yuzu li qegħdin fl-iskola tal-Alpin, għandna t-tnej tal-Ferrari, Robert Schwarzman u Marcus Armstrong li ġejjin mill-Akkademja tal-Ferrari, hemm iż-żazax tar-Red Bull li hemm Lawson u Juri Vips, mingħajr ma ninsew żazax bħal Callum Ilott illi huwa fl-Akkademja tal-Ferrari iżda spiċċa dis-sena bla siġġu la fil-Formula 1 u laqqas fil-Formula 2 u għalfejn nsemmu debuttanti bħal Mick Schumacher din is-sena Nikita Mazepin ukoll gradwaw mill-Formula 2. Mela, mill-ftit illi inti qed li qed issegwi il-kategorija tal-Formula 2. Meta tqis ukoll il-ftit siġġijiet li qed fadal disponibbli, taħseb li xi ħadd minn daw l-istila li żżar jista' jagħmilha fil-grid is-sena d-dieħla? Fim, semmejt pratikament jekk inħarsu lej bħalissa kif tinstab il-klassifika tax-xufiera tal-Formula 2, inti semmejt il-Piastri u il-Zu u l-Schwarzman, pratikament huma dawk l-ewwel tliet xufiera li qed jokkupaw l-ewwel, it-tieni u t-tielet post rispettivament fil-kampjonat tal-Formula 2. Il-Formula 2 huwa sakemm ma jkollokx min jippompi għall-flus, huwa tista' tgħid it-tarġa li mbagħad twaslek għall-Formula 1. Issa inti qed tgħid li jekk hemmx minnhom daw l-sena d-dieħla ħa narawhom fil-Formula 1. Fil-fatt ukoll nistgħu nuru tabella tal-klassifika li hemm bħalissa fil-Formula 2 fejn Oscar Piastri l-ewwel b'108, Guan Yuzu t-tieni b'103, Robert Schwarzman it-tielet b'91, Dan Ticktum tal-Carlin b'89 u Juri Vips tal-Hightech b'85. Sadattant ukoll aġġornament minn ġewwa l-World Match Play Krzysztof Ratajski jagħmilha għas-semifinali wara li jeleb lil Kalan Ridz 16-8. Kompli Riccardo. Fem, inti kont tgħid jekk hemm pereżempju jekk x'ħanaraw il xi ħadd minn daw id-drivers. Jiena naħseb li leta fis-sens kollox jista' jiġri, però jekk aħna nħarsu lej id-drivers li hemm, jiena meta kont jiet fuq programm tagħna fis-sens tal-Public Broadcasting Services, semmejt li hemm minnhom drivers bil-kart anzjan. Fis-sens jien naf ħanqbgħu narawhom daw id-drivers ħajjifqu, ħajjirtiraw, daw jisek fil-li jgħidu lek ħajjirtiraw, fil-li terġa' tarhom jibqgħu isuqu. Jiġifieri ngħidlek. Le, ma lek qed ngħidlek, jiġifieri Raikkonen, inti semmejt lil Raikkonen. Raikkonen, jiena għalija kultant jaġġibni, ġifieri. Inti ovvjament meta tikber fi żmien ma tiqpax m'intix ħatqabbel ruħek ma' drivers żagħżugħ, riflessi u kollox. Però għallet għali għandu Raikkonen, għalija nieħu gost nara isuq jien. Jiġifieri għalhekk qed ngħidlek ma niskantax jekk nerġa' narah is-sena d-dieħla jsuq. Allura kif qed inti, mela Alonso konferma x'hemm vacancies fil-Formula 1. Sakemm ma narawx xi ħadd li jien naf ma nafx jitlaq, mhux qed nara daqstant vacancies, iktar nara tibdil bejn tim u ieħor, jiġifieri iktar dawk nara. Milli jiġifieri forsi mhux is-sena d-dieħla ta' ngħidu ma ta' wara. Forsi naraw u mbagħad forsi xi tibdil hekk. Però d-dieħla is-sena d-dieħla iktar ħanaraw x'afil bej tim u tim. Jiġifieri inti semmejt daw l-akkademji, l-Alpin li qegħdin naraw li qed tagħmel jiġifieri xogħol tajjeb ħafna. L-Akkademja tal-Ferrari, tibqa' l-Akkademja tal-Ferrari, ġifieri nafu li joħorġu drivers ta' ċertu livell. Ma ninsawx ukoll ir-Red Bull ukoll. Xirrid ngħidlek jien, ġifieri inti għandek l-Akkademja, ġifieri inti qed titħarreġ qiegħed
tikkompeti, però hija mbagħad kwistjoni ta' fejn ħadd tispiċċa. Ġifieri jekk ħanaraw jien naf il-Mick Schumacher m'għandux karozza kompetittiva, ġifieri as-such ma nistgħux naraw il-potenzjal tiegħu dan id-driver. X'ħajġri s-sena d-dieħla ħajqa hemm, ħajmur ma' tim ieħor. Ġifieri din dejjem tibqa' bħal speċi mistoqsija li diffiċli fl-opinjoni tiegħi li wieħed jirrispondi pratikament. Fil-fatt ukoll l-aħħar aħbarijiet fuq dan ir-rigward jaraw l-Alpine jitkarbu mal-Williams biex forsi iselfulhom il-Guan Yu Zhou. Biss il-Williams ħanġu l-aħħar domanda li bjana l-programm tal-lum qegħdin jistennew se jiġri fil-kamp tal-Mercedes. Issa l-aħħar ħabarijiet li kellna llum jidher li Toto Wolff ħad deċiżjoni imma issa ma jrid jgħid xejn ħadd. Biss hemm min qed jgħid George Russell wasal iż-żmien illi Russell imur mal-Mercedes, hemm min qed jgħid la hemm Hamilton ideali iżommu lil Bottas ħalli ikun jista' jkompli ħanuża t-terminu jaqdi lil Hamilton. X'inhi l-opinjoni tiegħek min taħseb li ser jispiċċa jieħu dak it-tieni siġġu u għaliex? Ifhem, naħseb sal-ġimgħa l-oħra stess, jekk mhux sal-dil-ġimgħa stess, kif qed inti pratikament qegħdin jgħidu li Wolff ħadd deċiżjoni ma kkomunika xejn, però lajta minn diversi ġurnali u blogs u siti li jitrattaw aħbarijiet sportivi b'mod partikolari tal-Formula 1 hija pratikament nikkonferma dak li qed inti, Antonello, li pratikament id-driver li ħajkun qiegħed jaqsam it-tim ma' Hamilton ħajkun propjament Russell. Ġifieri dik hija laqgħejn ngħidu l-għajdut jew forsi min jorqotu jqum fuq il-Formula 1 nerġa' ngħid hemm bosta ġifieri magazines u gazzetti u siti li pratikament kollha qegħdin jgħidu li Russell ħajkun id-driver ma' Hamilton. Ma ninsewx dak l-inċident ta' Russell u Bottas li wkoll konna qed nitkellmu fuq qabel il-programm fejn hemmhekk forsi wieħed jaħseb jgħid għax niftakru Wolff kif qal, Wolff ma kien xejn kontent bil-atteġġament ta' Russell f'dak il-każ. Allura tgħid inti forsi tilef l-opportunità b'dik l-okkażjoni, però nerġa' ngħid mid-dera forsi fimni daw ikun hemm ħafna affarijiet għaddejjin, però nerġa' ngħid nikkonferma ġifieri li minn sorsi li rajt jiena li qed jgħidu li pratikament post Bottas ħajjittieħed minn Russell. U Bottas jekk mister żball issemma mal-Alfa Romeo u jew kella jieħu triq lura iparta tis-siġġu. Iparta tis-siġġu, eżatt, pratikament. Fil-fatt, biss jidher li fejn tħol suq ta' trasferimenti l-Alfa Romeo jidher li se jkun it-tim wara t-tieni siġġu tal-Mercedes illi qed jattira diversi sewwieqa. Grazzi Riccardo tal-li attendejt tal-programm tal-lum, grazzi wkoll l-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom u Lily's Health and Beauty. L-intervista tal-ġimgħa d-dieħla huwa maħsub illi indawru kompletament ix-xena u nitkellmu ftit fuq id-darts. Bħalissa maddej il-World Match Play, nagħmlu naqra ħarsa ħafifa fuq dan it-tournament li hemm għaddej bħalissa ġo Blackpool għal daqstant komplu segwu n-network tagħna għal iżjed aġġornamenti fuq dan il-programm illi qed ixxandar live kull nhar ta' ħamis fuq il-Facebook page ta' Antonello Sports Blog. Minna wissu mbagħad nerġgħu nibdew bil-futbol nipprevedu l-kampjonati BOV Premier League Serie A u fl-aħħar ħamis ta' wissu jkollna reazzjoni live fuq il-UEFA Champions League. Jekk inaqattu magħna issa madwar si oħra dan il-programm tistgħu issibuh ukoll fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube fejn ukoll il-programmi l-oħra li kellna matul din is-sena għal daqstant jekk għadkom għamiltux dan like u subscribe fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube.
Sakemm nerġgħu niltaqgħu jiena Antonello Bella nsellmilkom, nagħtikom appuntament tal-bħallum ġimgħa il-lejl tajjeb u ħudu ħsieb. L-intervista ġiet imwassla lilkom minn Beauty Wisdom tal-Żgura u Lily's Health and Beauty.